44 sena ilu Malta tilfet bniedem li kien għamel kisba kbira għal poplu kollu. Għaliex, permezz ta' George Borch Olivier, pajjiżna kien sar indipendenti. Tlieta wara nofsinhar tfakret il-memorja tal-ex Prim Ministru u ex-kap tal-Partit Nazzjonalista George Borch Olivier li kien miet f'Ottubru tal-1980. Partit Nazzjonalista sellem il-memorja ta' Borch Olivier permezz ta' tqejjid ta' koruna tal-fjuri mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-Eksperiċi Kalaxxjoni flimkien mal-membri mill-Amministrattiv Nazzjonalista. George Borch Olivier twieled fil-Belt Valletta fil-5 ta' Lulju tal-1911 u fl-1950 kien inħatar kap tal-Partit Nazzjonalista fl-età ta' 39 sena, wara il-mewt ta' Nerik Mizzi. Borch Olivier mexxa lil Malta għal żewġ perjodi differenti u se jibqa' mfakkar għal-jum storiku tal-21 ta' Settembru tal-1964 meta Malta saret uffiċjalment pajjiż indipendenti.